Joseph Muscat jgħid il-Prim Ministru qed jibża jħalli liż-żgħażagħ jivvutaw, possibilment għax jaħseb li l-maġġoranza tagħhom jistgħu jivvutaw favur it-tul tad-divorzju f'pajjiżna. Il-Prim Ministru jibża illi jħalli lil kulħadd jesprimi d-dritt tiegħu tal-vot, tal-espressjoni, tad-deċiżjoni. U illi il-kalkoli li jagħmel il-Prim Ministru ma biss ibbażati fuq il-kalkoli personali tiegħu u tat-twemmin tiegħu forsi. Kien il-Prim Ministru Gonzi li ġiegħel lir-raprezentanti nazzjonalisti fuq il-kummissjoni elettorali sabiex ibiddlu l-pożizzjoni tagħhom u jċaħdu lill-2800 żagħżugħ u żagħżugħa milli jivvutaw fir-referendum dwar id-divorzju. Id-deċiżjoni ttieħdet sabiex il-President jiffirma r-ritt 15 il-jum wara l-approvazzjoni parlamentari tal-mozzjoni. Imbagħad l-istess ritt ikun ippubblikat fit 18 ta' April wara li jkun ħareġ reġistru elettorali ġdid. Iżda din id-deċiżjoni li magħha kien qabel il-Professur Ian Refalo ġiet mibdula wara li l-Partit Nazzjonalista kiser il-ftehim u r-ritt kien ippubblikat fl-aħħar ta' Marzu u tħallew barra 2800 żagħżugħ mir-reġistru elettorali. Joseph Muscat qal lill-Prim Ministru qed iġib ħafna skużi sabiex iż-żgħażagħ ma jitħallewx jivvutaw. Iżda f'kuntest simili, l-istess Prim Ministru ma kien iddejjaq xejn li fl-aħħar elezzjoni ġenerali jitawwal b'siegħa il-ħin tal-votazzjoni. Jien jissorprendini dan iż-żelu kollu ta' Prim Ministru li jgħid li jrid josserva minuzzjożament ir-regolamenti u li mhux sewwa li jitbidlu l-affarijiet u dan l-affarijiet kollha. Dan huwa l-istess Prim Ministru illi taħtu dakinhar tal-elezzjoni tawwal il-ħin tal-votazzjoni b'siegħa. Ma qatt jiddejjaq xejn jagħmilha. Bl-agir tal-gvern fir-referendum tad-divorzju se jintuża reġistru elettorali antik li permezz tiegħu ser ikunu inklużi nies li huma mejtin fil-waqt li jkunu esklużi persuni li jagħlqu 18-il sena.